Il-komplement ta' lejla tajba dan huwa Television Malta bl-aħbarijiet ta' 8. Il-Ministru għar-Riżorsi u l-Affarijiet Rurali George Pulicino enfasizza li r-regolamenti li huma nfurzati fuq is-sajjieda tal-Unjoni Ewropea fosthom is-sajjieda Maltin biex titħares il-kwantità ta' ħut li jinqabad fil-Mediterran għandhom japplikaw ukoll għas-sajjieda li mhumiex ġejjin minn pajjiżi tal-Unjoni. Wara taħdidiet mal-Kummissarju Ewropew għall-Affarijiet Marittimi u s-Sajd Marija Damanaki li tinsab Malta, George Pulicino qal li apprezza li l-Kummissarju għarfet il-punt li qed tenfasizza fuq Malta. Dettalji tgħaddihomna Fiorella Pace. Il-Ministru George Pulicino qal li l-Gvern Malti jemmen li hemm bżonn ta' sforzi għall-konservazzjoni tal-ħut fil-Mediterran, iżda enfasizza li l-Kummissjoni Ewropea trid tifhem li fil-Mediterran ma jistadux biss sajjieda ġejjin minn pajjiżi fl-Unjoni Ewropea. Hemm bżonn illi ir-regolamenti li jkunu fuq is-sajjieda tagħna jkunu nfurzati wkoll fuq sajjieda li ġejjin minn pajjiżi mhumiex membri tal-Unjoni Ewropea inkella tispiċċa f'sitwazzjoni fejn is-sajjied Malti Taljan u Spanjol ikollu jerfa iktar pis għax il-qabda tiegħu dejjem tonqos. Fil-waqt li ħadd ieħor jitħalla jaqbad ħut li għalih ikun qed ikkompeti anke is-sajjied Ewropew. George Pulicino qal li apprezza li l-Kummissarju għall-Affarijiet Marittimi u s-Sajd Marija Damanaki għarfet l-argument tal-Gvern Malti u qablet li għandu jkun hemm sforzi aktar konkreti biex ikun hemm responsabilità reġjonali biex jitħares il-ħut fil-Mediterran. Minħata tagħha f'kumment lil Television Malta, il-Kummissarju qalet li bl-istess mod li ntlaħqu soluzzjonijiet fil-Kummissjoni Internazzjonali għall-Konservazzjoni tat-Ton Atlantiku ICAT, hemm bżonn li tibqa' ssir iżjed ħidma sakemm jinstabu soluzzjonijiet għall-ħarsin tal-ħut fil-Mediterran. Referring to fisheries, to start from fisheries, I think that everybody now understands that we have to go for sustainability, as the minister said, and for a discard ban, and we are now discussing how. So we are in a new phase, and this is very, very encouraging. Il-Kummissarju deskrivet il-laqat mal-Gvern Malti bħala produttivi u utli ħafna. Żewġ punti oħra li ġew diskussi kienu li l-ħut mejjet li jkun inqabad u jkun taħt il-qis li jistabbilixxu r-regoli ma jintremix il-baħar u wkoll dwar l-akwakultura. Il-Ministru Pulicino qal li l-Gvern jaqbel li ħut li jkun taħt il-qis m'għandux jintrema l-baħar. Aħna nemmnu li hemm metodi oħrajn kif dak il-ħut jiġi ikkonsmat min-nies imma il-fluss minnu jintuża wkoll għall-infurzar biex nilħqu l-iskopijiet vera tal-konservazzjoni. Dwar dan il-Kummissarju Damanaki qalet li hemm bżonn li jiġu rispettati r-regoli tal-ICAT. U qalet li mbagħad il-Kummissjoni Ewropea tiddiskuti mal-Ministru kif jista' jittieħed l-aqwa vantaġġ mill-ħut. Dwar l-akwakultura, l-Gvern ippreżenta lill-Kummissarju bl-abbozz tal-Istrateġija Nazzjonali tal-Akwakultura u hi qalet li hi kuntenta li l-Gvern Malti qed jieħu l-passi f'dal-qasam. Temmettajt li tixtieq li l-jum marittimu li se jkun organizzat fil-Belt is-sena d-dieħla ikun ta' suċċess ikbar minn dak li organizzat l-Iżvezja is-sena l-oħra. Intant wara nofsinhar, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi kellu laqgħa mal-Kummissarju Damanaki fil-Berġa ta' Kastilja. Il-Prim Ministru tkellem dwar il-pożizzjoni li tinsab fiha Malta fejn spjega li minn banda trid issegwi r-regolamenti tal-Unjoni Ewropea waqt li fuq in-naħa l-oħra hemm il-pajjiżi tal-Afrika ta' fuq li mhux imħarsa minn dawn ir-regolamenti. Dr. Gonzi qal li Malta għandha idea marbutin minħabba r-regoli tal-Unjoni Ewropea fil-waqt li l-pajjiżi tal-Afrika ta' fuq jistgħu jagħmlu li jridu. Il-Kummissarju Damanaki qalet li tifhem sew is-sitwazzjoni partikolari ta' Malta iżda spjegat li l-pajjiżi tal-Afrika ta' fuq iridu jsegu r-regolamenti Ewropej jekk iridu jasportaw il-ħut tagħhom lejn is-swieq tal-Unjoni Ewropea. Fi tliet snin, il-Fond tal-Art investa mal-1 miljun euro fi kważi 200 proġett.